tiġini, kemm ħa tiġini id-disa, xirrit nagħmel irid nibda nixtri ċertu weekend, healthy. U mistoqsija ġenwina, tajjeb, u terġaw tajt ħanibdilek b'eżempju oħra. Immaġina, bniedem, per eżempju, inti Stef, jgħidulek isma' ħan jieħdew ġo showroom tal-karozzi. Għaw daw il-karozzi l-Suzi. ħatażel li ma trid inti, m'hemmx limitu ta' kemm tiswa flus, għażel li ma trid. B'kundizzjoni waħda, di trid tieħu ħsieba għax lila biss ħajkollok ħajtek kollha. U inti tgħid jien għażilt it-talija, oġbitni bil-kulur, bl-istil tagħha u għażilta. Issa inti għal-bidu bda tuħsiba u tara li kollox sew, imma ma tabli tgħid wissa maġla l-programm ħani kol xi ħaġa u tibda twaqqa. U pereżempju mbagħad ħadrink u waqqajt u xi darba jew oħra insomma ħallejt il-ħwejjeġ u dif kemm li ngħidlek dil-karozza ma tibqax tarafa. U dak huwa xi jiġri ħafna nies. Aħna nitwieldu fil-maġġoranza tagħna x-xurtjati ħafna nitwieldu sewwa, nitwieldu healthy. X'jiġri? Kbirt naqra u bdejt. Sieħbi joffri li xi tip ta' vizzju u x'inhu u jiena attiva. Minn vizzju wieħed saru 2, 3, 4. Vizzju mod ieħor huwa illi jiena fil-li kont nagħmel l-exercise u l-isport kont żgħir għax missieri ommi kienu joħduni il-futbol, il-balet, l-aerobics, whatever. Da bdejt nitażżen couch potato. Bdejt insir couch potato. Mela u dan nistgħu nibqgħu sejrin hekk. L-eżempju u l-istorja wara il-meaning wara l-istorja huwa wieħed. Li ġisimna huwa dik il-karozza li normalment jitwielet tajjeb ħafna. U jkun biżmien illi aħna nitraskurawh. Waqt li tara min, illi ta' 80 sena, forsi anke ta' 90, tgħid tara naqra dik, kif għadha tisfen, ara x'figura Alla-Iberika. U naraw programmi, standing ovations, golden buzzers, u tgħid tara x'ispirazzjoni ta' bniedma. X'għandha differenti? Dawk in-nies jgħidulek bqajtni u ħsieb saħħti u ġismi għat-tul ta' żmien. Waqt li għandek min, Stef, illi sfortunatament anka ta' tampari, ta' tletinijiet, għat inħossni isla, vera għat inħossni ħażin, għana xħanaqbat nagħmel. U meta mbagħad jerġgħu jibdew jieħdu ħsieb dik il-karozza, jgħidu li issa kemm qed inħossni aħjar, kemm waħed bdejt qabel. Jew inkella jmorru għand it-tabib, jgħidilhom għandek din, dik u dik, jekk mhux ħadd iħu ħsieb, ħajkollok tagħmel xi operazzjoni jew ħanibdilek b'salt pirimli. Però normalment il-ballun ikun għandu f'saqajna. Għanna l-għażla issa. U jiddispjaċini meta ċertu nies jiddeċidu jieħdu d-deċiżjoni fuq il-mejda tat-tabib. Għax hekk ifisser li int m'għandekx alternattiva. Jiġri inti jew għandi d-dijabeti għal resqat, jew ħanaqtaħħom jew ħammut. Ekku. Jiġifieri aħjar tieħu l-għażla bil-ħsieb illi ħattejjeb ħajtek milli għax bil-forsi xi tgħidlek it-tabib jew ħatamel hekk jew ħatwaqaf is-sigaretti jew wara x'ħatamel għax għandek il-pulmun. Dominus vobiscum. Interessanti. Fimt, ġifieri. Latin, Stef, issa. Latin dak? La ma nafx qed tissew. Qed fakkarni f'xi ħaġa vera li tinsemmija. Ħafna nies illi jimmissjaw, skużani xi kelma bil-Malti ma ġitnix, hija il-fatt illi inti mhux sempliċiment qed tagħmel l-exercise qed tażel ikel sora ta' nies ħansejħulu hekk u mhux ieħor biex ma timraċċ, però biex tgħix, biex tgawdi ir-riżultati tiegħu. Mela, ħansemmu ftit eżempji għal min qatt ma daqhom dawn l-affarijiet. Li tħossok iżgħar, illi tkun iktar għaġli, tajjeb taġġel aktar, ħatorqod aħjar, ħatqum aħjar, ħajkollok aktar nifs. Tħossok fil-mera illi inti għandek iktar self-confidence għax kelmtek qed iżomma. Ġifieri jekk inti tajt isma' tliet darbit fil-ġimgħa, ħanagħmel nofsija exercise, ħammur it-tali post pereżempju, jiena għax qed inżomm kelmti dik qed tibnili is-self-confidence, il-konfidenza fija nnifsi li jien kapaċi inżomm kelmti. Dik li tkun iddixxiplinat miegħek innifsek. Dik tanti rewarding, ħafna nies jgħidu li filgħaxija ngħid illum għamilta kemm jien tajjeb. Tħossa. Ġismek jgħidlek grazzi Stef, grazzi Mat li għamilta. U jkollok dawk il-hormones li vera jgħinuk tħossok tajjeb. Issa, minn hawn xtaqt ngħid grazzi wkoll lil dawk l-individwu, lil dawk il-gruppi li anke qed jirsistu għall-libertajiet tan-nies. Illi dak li jkun ħajbqa' jkollu l-għażla ta' fejn jagħmel l-exercise ma' min jagħmel l-exercise. Veru. Nirringrazzjahom ħafna għax dal-pajjiż li forsi ma tantx qed nindunaw, ħafna minna jafu ta' ma tkellmux hemm barra. Apparti li fuq madwar 40 miljun fis-sena fuq problemi ta' obeżità, tmut persuna li ġib l-obeżità. Għaw mhux qed nitkellem fuq dera, kulħadd jidher u jilbes kif irid. Għaw qed nitkellem fuq is-side effect tal-obeżità illi huwa l-problemi ta' saħħa. Tmut average ta' persuna kuljum f'Malta biss. Kieku hawn xi ħaġa oħra
illi bija mut wieħed persuna kuljum għaw sħiħ palissa u inti qed tifhimni x'qed ngħid. Da bħal sigaretti jmutu ħafna nies. Mhux hekk. Mela għax ma nagħmlux naqra moħħna hemm nenfasizzaw nagħtu prioritajiet illi anka f'dawn l-aspetti speċjalment bnedem ikollu l-libertà, mhux tal-libertà, tal-inkoraġġuh anzi niftulu l-bibin bera biex il-bniedem imur jagħmel l-eżerċizzju u l-isport għax mhux biss ħajjifranka il-mart u ħajjifranka l-finanzi il-pajjiż, ħatifranka l-finanzi tal-familja għax it-tema tal-lum hija di. X'inhu l-irħas? Il-prevenzjoni jew il-kura? Il-kura ta' mediċini, visti, sptarijiet u mi għandek għax l-isptar b'xej għaw Malta, b'xej. Bxej, mit-taxxi tiegħi u tiegħek. Jekk tmur privat tinduna kemm mhuwiex bxej. Tajjeb, jiġifieri il-kura tiswa il-belli liri. Il-prevenzjoni mhux biss ħadgawdija bħala għax inti mhux ħad bżonn kemm jista' jkun ovvja xi ħaġa jew oħra jista' jkun niġu bżonn. Imma kemm jista' jkun mhux ħad bżonn il-kura, però ħadgawdi mill-frott tagħha ta' investiment. Il-prevenzjoni hija investiment. Li jagħtik ir-riżultati kważi mill-ewwel. Dak li jkun jgħidli il-aħwa mal-ewwel session vera għandi tuħ tal-aħħam. Imma kemm qed inħossni aħjar, ħi ħafifa, qed norqod aħjar, inqum aħjar, naqqas li l-uġieħ. U dal-investiment kollu li ngawduh llum, ngawdu ħada u pitpitada mhux aħna biss, imma tal-familja għax jekk jiena kont kapaċi aktar nieħu gost magħhom inwassalhom fejn għandhom bżonn jekk għandi l-enerġija. Umbagħad ħajgawdi in ġenerali n-nazzjon kollha. U trid tiġi wkoll mentalità din Matt, jiġifieri jekk inti l-om tixtieq tagħmel xi ħaġa li imma il-familja ma tħallix għandha tfal u titissajrilhom. Nieħdu mentalità l-familja kollha. Millum il-qudiem jiena wuliedi u r-raġel ħanibdew intejbu il-mod ta' kif nieklu. Ħanqumu fil-għodu nagħmlu smoothie. Jiġifieri u ma tibqax daqshekk diffiċli għax minn persuna waħda qed tipprepara l kulħadd. Jiġifieri it's the lifestyle which has to change. U qed fakkarni ġieli jkun hemm min jgħidli imma jiena problema lija għax irid insajjar għal kulħadd differenti. U jien ngħidra sinjura ħantik parir żgħir. Ara bħala flok problema bħala is-soluzzjoni għall familja kollha. Għax probabbli jekk tibda int, jekk jibdew jaraw il-bidla fik u jħossu l-bidla fik ħajdu il-mami, id-dadi, in-nanna, kemm qed tidher aħjar, kemm qed tħoss aħjar, ħansaqsija x'inhi tagħmel, ħanejdilha s-sajjara lija kif qed issajjara lejha. Issa fuq il-porzjonijiet imbagħad hemm nutritionist li tista' tgħinha tagħmel kolli stess. Però l-idea qiegħda hemm illi meta aħna qed niklu ikel naturali, ikel li hekk jista' jkun organiku, gawdejt int, gawdejt tal-familja u gawda l-poplu ġenerali. Avolja qed face value tgħid x'inhu l-irħas? Prodott organiku jew le? Pero dak huwa investiment kif semmejna dik il-karozza lussuża illi di tiswalek ċertu ammont, però inti tweled biha b'xejn. Jew inkella għandek l-għażla l-oħra. Dak l-ikel illi ta' kultant jew ta' spiss ħajkun qed jibgħatek għand it-tabib, ħajjibgħatek pereżempju anke torqod ħażin u tqum ħażin u dawn l-affarijiet ta' kuljum il-kwalità ta' ħajtek mhijiex se tkun kuntenta. Ejja npoġġu tal-inqas. Tajjeb ma fajt ħafna imma at the very least inti x'ħad tkun kuntent aktar x'jekk tagħmel għażla wara l-oħra li mhijiex għażla tajba. U ejja ma nħallux li nerġgħu ikollna xi pandemija bħal maddejjin biex nirrealizzaw li rridu naslu l-arinġ filgħodu, li rridu nieħdu ħafna affarijiet li huma nutrijenti għalina, għandha tiġi lifestyle. Prosit, fil-fatt kieku l-immune system tagħna dejjem nieħdu ħsieba, naraw ġranka fiż-żgħażagħ għax apparti li huma żgħar, daw in-nies għax ikollhom normalment immunità daqsxejn iktar b'saħħitha, l-immune system li qiegħda fejna irridu niżrawha nieħdu ħsieba għax hija t-tarka tagħna minn ħafna. U hija l-ikbar mediċina naturali li telep għalija kull forma ta' mediċina oħra. Nirringrazzjak minn qalbi.